L-ewwel kalkoli li bdew isiru mill-investigazzjonijiet marbutin mal-allegati irregolaritajiet fid-Dipartiment tas-Sajt jindikaw li dawn l-irregolaritajiet jammontaw għal kważi €1,000,000. Dan il-każ beda minn riforma li kienet qed issir bil-ħtieġa ta' uffiċjali ġodda f'sezzjoni partikolari fid-Dipartiment tas-Sajt. Dawn huma kollha ħlasijiet li suppost daħħal il-Gvern fuq ammont ta' snin f'dawk li huma tariffi marbutin ma' ħut importat minn pajjiżi barra minn l-Ewropa. Kien allegat li uffiċjali kien hemm qabel beda jirrifjuta li jagħti handover. Meta l-uffiċjali l-ġodda bdew janalizzaw id-dokumenti, sabu li kien hemm qatt ta' dokumenti u informazzjoni nieqsa. Min investigazzjonijiet tal-Pulizija sa issa għadu mhux stabbilit b'kemm snin imorru lura dawn l-irregolaritajiet. Il-Pulizija qed jinvestigaw biex jistabbilixxu fejn kienu qed jispiċċaw il-flus li suppost daħħal il-Gvern. Intant jidher li minnu fih ittieħdet azzjoni fuq impjegat partikolari u bħalissa qiegħed fuq leave sfurzat. Il-Gazzetta jittorċa rrappurtat li nbdiet il-ħidma biex jiġu analizzati d-dokumenti nieqsa x'aktarx relatati ma' importazzjoni ta' ħut minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. L-allegazzjonijiet huma li kien hemm każijiet ta' persuni li bdew jgħaddu flus lil xi uffiċjali, flus li suppost ħallsu f'tariffi lill-Gvern. Għaldaqstant il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha wara li sar l-awditjar intern fid-Dipartiment tas-Sajt. F'dan il-każ ukoll mhux esklus li l-awtoritajiet jaħdmu biex jaraw li dak li hu dovut jitħallas lura.